jiena għadni kemm ħlift li nqiegħed lili nnifsi għas-servizz tagħkom u tal-poplu kollu bħala kap tal-Istat u bħala rappreżentant tal-għaqda u tal-unità nazzjonali. Intom ukoll, kull wieħed minnkom, għandkom teħilfu u twedu fis-skiet ta' qalbkom li taqdu il-parti tagħkom bil-għaql, l-onestà, mhux bl-egoizmu jew bl-ispirtu sezzjonali, iżda fl-interess ta' għajrkom u tal-pajjiż li għandu jiġi l-ewwel u qabel kollox. Il-13 ta' Deċembru tal-1974, propju bħallum 48 sena, Malta saret Repubblika. Kien ftit iżjed minn 10 snin wara li Malta saret indipendenti li pajjiżna neħħa il-monarkija Brittanika u l-kap tal-Istat Malti beda jkun Malti. Meta Malta kienet saret indipendenti f'Settembru tal-1964, 10 snin qabel, ir-Reġina Elisabetta II tar-Renju Unit kienet ukoll ir-Reġina ta' Malta. L-ewwel passa biex pajjiżna wasal għal din il-kisba importanti fl-istorja tiegħu kien meta il-Partit Laburista dak iż-żmien immexxi mill-Perit Tumin Kumintov rebaħ l-elezzjoni ġenerali tal-1971. F'dik is-sena stess Ser Anthony Mamo inħatar Gvernatur ta' Malta minflok Maurice Dorman li kien il-mibgħut tal-monarkija tar-Renju Unit f'pajjiżna. Sena wara il-Gvern immexxi mill-Perit Mintoff innegozja mal-Gvern Brittaniku sabiex fl-1979 tingħalaq darba għal dejjem il-bażi militari Ingliża. Kien fit-13 ta' Deċembru tal-1974 meta il-Parlament għadda liġi storika sabiex pajjiżna ikun Repubblika, hekk kif 49 ivvutaw favur waqt li 6 biss kienu kontra. Dan fisser li Ser Anthony Mamo li kien Gvernatur Ġenerali issa sar President ta' Malta. F'dan il-jum l-Speaker tal-Parlament Emanuel Attard Bezzina, il-Prim Ministru Dom Mintoff u l-Kap tal-Oppożizzjoni George Borch Olivier u l-membri parlamentari ħadu il-ġurament ta' lejaltà lejn il-Kostituzzjoni l-ġdida. Hekk kif ħa il-ġurament bħala l-ewwel President ta' Malta, indaqqet il-fanfarra, indaq l-innu Malti u ġew sparati 21 tir. Dakinhar ta' 13 ta' Deċembru tal-1974 ħadu il-ġurament fil-karigi tagħhom il-Prim Ministru, il-Kabinett tal-Ministri, il-Prim Imħallef u l-Imħallef. 48 sena ilu, it-temp kien tipikament xitwi, bir-riħ u x-xita, iżda dan ma qatax qalb il-folla li nġabret barra il-Palazz tal-Gran Mastru. Mill-gallerija tal-Palazz ħareġ Ser Anthony Mamo, l-ewwel President ta' Malta, flimkien ma' Dom Mintoff, l-ewwel Prim Ministru ta' Malta Repubblika, flimkien ma' ministri oħra. Minn dak iż-żmien law, pajjiżna kellu 10 Presidenti tar-Repubblika ta' Malta.